sarnuna, tajtna l-ħajja, bisseb fil-qawmien, fil-qana, biex bħalek mal-qawma, jiksbur zerka, f'saltnatek l-atbiem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ħuti ejjew nagħrfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Suppost illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Mark Evanġelista. Imma qegħdin fl-ottava tal-Għid, għadna qegħdin niċċelebraw dil-festa kbira tal-Għid. Allura din qegħdin niċċelebraw. Illum ukoll qegħdin niċċelebraw it-tmien sejħa tal-Ħnina Divina. Qegħdin fin-novena tal-Ħnina Divina llum it-tmien jum u llum Ġesu jitlobna biex nitolbu għall-erbieħ tal-purgatorju. Dawk li qegħdin ibatu minħabba n-nuqqasijiet tagħhom qabel ma jidħlu fil-ġenna. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri mejtin tal-familji Ċefaj u Magro. Ħuti ejjew nagħrfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Inti li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Inti li ritmu talina fuq is-salib, Kristu ħniena. Inti li ġarf taħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej. Int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid li fil-misteru tal-Għid iseħħ il-patt li bih ġajt ħabbibna miegħek. Għatina li ngħixu ta' bilħaq skont il-fidej li bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla. U miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara l-fejqan tal-Matub, waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu lill-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandat tat-Tempju u s-Saduċej għax ma felħux jisimgħuhom jgħalmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada għax kien ġasar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emnu u l-għad tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada il-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: Intom bliema qawwa jew f'isem min għamiltuh dan? Pietru, mimli bl-Ispiritu Santu, wieġeb: Kapijiet tal-poplu u xjuħ,
Intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan fieq. Mela kunu għafu intom il-koll bil-poplu kollu ta' Izrael, jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Din hi il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd li jfhum ma hemm salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru il-Mulej għalixu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu ulied Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu mill-Mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-Mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-Mulej ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja nitolbuk Mulej, salvana. Ejja nitolbuk Mulej, għatina ir-risq. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej. Inberkukom minn dar il-Mulej. Jahwe u Alla tagħna u id-dawl tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li għamel il-Mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxiepli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk Xmon Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u Lied Zebedew u tnejn oħra mid-dixxiepli tiegħu kienu flimkien. U Xmon Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxiepli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom xtieklu ħbieb. Le weġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemmin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u imbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxieplu li kienu ħobb Ġesu qal lil Pietru il-Mulej dan. Għalhekk Xmon Pietru kif semma li kien il-Mulej xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kienu għoddu għeri u intefa' l-baħar. Id-dixxiepli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 100 metru biss, resqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka tal-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu, newlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm battu. Xmon Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut, ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxiepli ma' sogra jistaqsih int min int għax kienu jafu li kien il-Mulej. Ġesu resa qabad il-ħobs u newwilulhom, u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxiepli wara il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu.
kemm qegħdin ngħixu dan iż-żmien sabiħ, iż-żmien tal-Għid, iż-żmien tal-Ottava. Permettuli ngħid ukoll iż-żmien tal-funeral tal-Papa. Huwa żmien sabiħ, huwa żmien sabiħ. Il-qari huwa qari tal-għaġeb. Ejja nimmeditaw ftit. L-ewwel lezzjoni li smajna bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-Atti tal-Apostli. Wara l-fejqan ta' dak il-magħtub ħdejn il-bib is-sabiħ tat-Tempju. L-Apostli u speċjalment Pietru rid jagħti sodisfazzjon kif fejquh. Bliema dritt, bliema seta'. U Pietru jgħid isma' fejjaqnieh mhux bil-ħila tagħna, mhux għax aħna xi qaddisin, imma fl-isem ta' Ġesu. U fis-silta tal-lum il-kapijiet tal-poplu, il-qassisejn, is-Sadduċej li ma kinux jagħmlu fil-qawmien mill-imwiet, jistaqsu jarrestaw lil Pietru lil Apostli għaliex ma setgħux jifhmu x'ġara. Qegħdin jaraw in-nies iduru lejn ir-reliġjon, qegħdin jaraw in-nies jemmnu f'dak li jgħid Pietru, forsi wkoll qegħdin jgħidu, u jarrestaw lil Pietru. U Pietru jirrispondi, jgħidilna hawnhekk sal-Luqa fl-Atti tal-Apostli, Pietru mimli bl-Ispiritu Santu iwieġeb kapijiet tal-poplu u x-xogħ. Intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan fih. Mela kunu wafu, ismagħha. Intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu ta' Nażaret li intom sallabtuh u li Alla qajmu mill-mewt. Kemm hija qawwija dis-sentenza. Intom sallabtuh lil Ġesu imma Alla qajmu mill-imwiet. F'ħadd ħliefu m'hemm salvazzjoni. Kemm hija sabiħa. Is-silta tal-Vanġelu. Mela l-Apostli kienu jistadu, ma kinux qegħdin jistennew xi mument spettakolari, ma kinux miġburin naqqas jitolbu, kienu qegħdin fuq ix-xogħol, fuq is-sajd, jistadu. U jensaq Ġesu u ma jarfuhx. F'dawn id-deri ta' Ġesu għandna din l-iskema komuni. Sitwazzjoni, ikun hemm Ġesu, ma jarfuhx, imbagħad ikun hemm ħjiel u jinfetħu għajnejhom. Hekk ġara pereżempju fl-episodju ta' Marja Maddalena. Hekk ġara fid-dixxipli ta' Emmaus u hekk qed jiġri llum. Ara hija skema komuni. L-Apostli kienu qegħdin jistahdu u Ġesu għamlu lej sħiħ ma qabdu xejn. Interessanti din. Għax it-taħbit tal-blieda mhux biżżejjed ta' għamlu lejl ma qabdu xejn. U Ġesu jiġi fis-sebħ fil-bidu ta' jum ġdid u jgħidulhom għandkom xi ħaġa x'tieklu. M'għandniex qalulu. L-isforzi kollha tal-bniedem mhumiex biżżejjed. U Ġesu jgħidulhom kelma, itfgħu xbieki. Ara. Wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. U dawk wadbu id-dajsa u xbieki jimtlew bil-ħut. Anke din hija komuni fil-Vanġelu. Ġesu jitlob lis-Sammaritana jgħidilha tini nixrob. U dik ma ridix tagħtih. Biex hu stess jagħtiha ikel spiritwali. Hawnhekk jitlobhom jieklu u Ġesu jagħtihom esperjenza tal-qawmien. Kemm hija sabiħa. Id-dixxiepli jindunaw xejn li kien Ġesu xirraw dik il-qabda ħut. Ara.
il-mulej dan. Imbagħad jagħtihom xieklu. Iġeddet magħhom l-ikla Ewkaristika, l-aħħar ċena. U għajnejhom jinfetħulhom. Għallhom Ġesu ejjew kulu. Għax ma ħadd mid-dixxieplu ma s-sogra jistaqsih int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Għajnejhom infetħulhom. Kemm hija sabiħa l-kelma tal-Alla. Kemm hija sabiħa l-kelma tal-Alla. Bħalissa qegħdin naraw dawn ix-xeni fil-Vatikan. Dawk il-folo l-kbar ta' nies li qegħdin imorru jagħtu qima lill-Papa Franġisku. Għaddi kif smajt ftit fuq it-TG1 dal-għodu qabel ġejt, il-Vatikan dan il-lejl għalaq fit-3 ta' filgħodu. Fit-3 ta' filgħodu. Minħabba il-kju, minħabba l-folla ta' nies li rridu jaraw il-Papa. Mhix ċajta ta' din, mhix ċajta. Tgħid dan xi jfisser? Xi jfisser? Jista' jfisser li l-Knisja hija ħajja u żagħżugħa. Jista' jfisser li għad baqa' noti ta' rispett. Jista' jfisser ukoll li l-Papa Franġisku kien tieqa li jindikalna lill-Alla. Dan jfisser ukoll li il-Papa Franġisku kien qrib ħafna tan-nies. Ara ma kienx il-bot min-nies, kien Papa li deret fih ħafna l-umanità. Kemm kun ħaġa sabiħa kieku aħna wkoll nirriflettu fuq dan il-ġrajja. Tajjeb, u permezz tal-Papa Franġisku naraw il-wiċċ sabiħ ħanejn uman ta' Alla. Neżqu bil-fiduċja l-mejda tal-kelma u tal-ħobs tal-ħajja li fiha niċċelebraw bil-ferħ il-qawmien mill-mewt tal-mulej tagħna Ġesu Kristu u nitolbu lill-Alla l-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja kollha. Biex fil-Knisja ma jonqsu qatt il-vokazzjonijiet tal-Ministeru tax-xandir tal-kelma u tas-sagramenti nitolbu. Biex il-mexxejja tal-ġnus jarfu li s-salvazzjoni tal-umanità tikkonsisti fil-li kulħadd jilqa' lill-mulej Ġesu bħala feddej u sit tal-istorja tal-bnedmejn nitolbu. Biex il-ħaddiema jkollhom garanzija tad-dritt tax-xogħol u tal-għajxien tal-familji tagħhom nitolbu. Biex aħna nintebħu bil-preżenza tal-mulej Ġesu fil-ġrajiet ta' ħajjitna u naħdmu għad kabbir tas-saltna tiegħu nitolbu. Għal-membri mejtin tal-familji ċafaj u Magro biex tinsaħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u l-għenna ta' dejjem nitolbu. Nitolbu wkoll għall-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih il-premju tal-ħajja ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew weddihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbu għal dawk li jduru bihom u għal dawk li qegħdin jaffrontaw diversi diffikultajiet fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jarfu il-preżenza ta' Ġesu ribhom nitolbu. Nitolbuk mulej għat-tfal biż-żgħażagħ tagħna biex jiskopru lill-Alla f'din il-ġrajja tal-Papa Franġisku nitolbu. Nitolbuk mulej għall-erbieħ kollha tal-Purgatorju. Illum irresqulek l-erbieħ tal-Purgatorju li qegħdin ibatu minħabba ħtijietom u biex tressaqhom lejk nitolbu. Ħares mulej Alla tagħna lejn il-Knisja tiegħek li qed tiċċelebra bil-ferħ il-misteru tal-Għid ta' Kristu. Għatija li tara fi żjara tiegħu u x-xanda li f'Ġesu biss hemm is-salvazzjoni
bi Kristu siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Wettaqmu lejn l-offerti tal-għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li nħallu minn kull irbit tal-art u nimtlew b'xewqat tas-sema bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Neżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jirġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Ċefaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretient kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfrinna l-kubiet bħalma nafru lill-minuħati għalija. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem bid-dnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jinti trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ġesem u d-dem għad-testijek, eħlisni mertijieti kolla u minn kullħat, zon l-kmandamenti tijek, ħallina għad minn feret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja, kien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
بالفرح incantam, Anja taraddi l-ħajr nagħmlu lil-mulej. Ħanersqu qudiemu bil-ferħin tagħna f'qalbna, ħanagħmlu għanja ġdida lil Siedi s-sema u l-ard. Lil-Alla bil-ferħ incantam, Anja taraddi l-ħajr nagħmlu lil-mulej. Jifirqu l-muntani, jifirqu s-siġar kollha, jifirqu l-art u s-sema bil-kobor tal-mulej. Lil-Alla bil-ferħ incantam, Anja taraddi l-ħajr nagħmlu lil-mulej. Jisebbu lill-ismu la safar tal-erin, lill-ismu jisebbu l-kwikeb mill-fjuri tal-widin. Lil-Alla bil-ferħ incantam, Anja taraddi l-ħajr nagħmlu lil-mulej. Ħanagħmlu fuq l-arpa is-seb tal-qawwa tiegħu, ħanfaħru l-kobor tal-Alla mal-kant tal-idliet. Lil-Alla bil-ferħ incantam, Anja taraddi l-ħajr nagħmlu lil-mulej. Bħala ringrazzjament ta' wara qalbin ħanejt talba żgħira għejdu f'qalbkom miegħi. Mulej, meta ġo darek niltaqgħu, infittxu l-wiċċek nisimgħu leħnek, tħallix li qalbna tibqa' bla mkebsa. Erġa' nfoħ fuqna l-Ispirtu tiegħek bħalma għamilt dakinhar fiċ-ċenaklu u kompli kuljum nfoħ fuqna biex tenni u tfarraġ, tibni u tħodd, tfejjaq fil-fond, turi l-veru u s-sabiħ. Ħolqien ġdid terġa' minna bħal dakinhar tal-magħmudija tagħna. Fakkarna spiss biex ma nitilfux it-triq. Ħallina nagħrfuk fil-qsim tal-ħobs, il-ħadd, fil-fqejr, fir-raj, fil-ġema'. Meta l-ħażen tad-dinja jaħsel jitfina, aħfrilna għax inkunu iddallamna. F'dinja mtaqla, korrotta, mudlama, xhieda għamilna ta' mħabba u dawl. Ħallina bħall-anġli tal-qabal miftuħ, bħal ommok u n-nisa l-oħra, messaġġiera nkunu tal-qawmien. Nitolbu. Xerred dejjem mulejja ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li jinfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġalbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem.
ħanejdu dawk it-tliet Ava Marijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju għażiż ta' Pino. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna l-kol. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.